Prodott ġdid u innovattiv immirat speċifikament ta' tfal, dan huwa il-Yummy Kids Yogurt magħmul mill-kumpanija Malta Dairy Products u li huma produtturi tal-benna u prodotti oħra magħmulin mill-ħalib frisk. Dan il-prodott huwa ideali għal tfal illi għandhom aktar minn sena u se jkunu tal-ewwel fis-suq għax magħmulin minn taħlita ta' frott u ħaxix bil-vitamina D3 miżjuda. Huma sors ukoll tajjeb ta' kalċju illi jgħin biex iċ-ċkejknin ikollhom għadha b'saħħtu. Dawn il-yogurts m'għandhomx kuluri artifiċjali, preservattivi jew sweeteners u qed jinbijaw fi tliet tomijiet differenti: banana u kaboċċa, frawli u karrotti u qara ħamra u berquq. Għandhom ukoll kontenut baxx ta' zokkor u bekk huma konformi mal-linji gwida tal-awtoritajiet tas-saħħa u jħarsu l-linji gwida maħruġa mill-Għaqda Dinjija tas-Saħħa. Fit-tnedija tal-prodott, is-Segretarju Parlamentari Clint Camilleri stqar li dannu ta' preġju kbir meta wieħed iqis il-kompetizzjoni qawwija ta' prodotti importati u l-isfidi minn barra li jaffaċċja s-settur. Feraħ ukoll ir-raħħala li investew b'mod qawwi fl-irsiset tagħhom saru ferm aktar effiċjenti fil-produzzjoni u laħqu livelli għolja ta' kwalità. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.